għandhom jagħmlu weights. Biża' kbira. Jista' jkun li forsi n-nisa ħajżviluppaw anke muskolu li mbagħad ħajkunu jidhru jisom raġel dik tkun anke waħda mill-biżgħat tan-nisa. Ekku, biżgħat ta' kuljum fil-fatt li niltaqa' magħhom dawn il-każijiet hija illi jiena jekk jiena pereżempju mara u nibda nagħmel il-weights daqqa waħda ħa niġi qisni bil-muskulatura ta' raġel. Jiena ħobb l-eżempju anke fuq irġiel stess. Irġiel jistgħu jagħmlu snin kbar jitħarġu eccetera, u wkoll ma jiġux b'dik l-apparenza goffa illi forsi naraw f'ċertu individwi oħrajn illi ma jkunux użaw daqshekk sistemi naturali biex waslu f'dak l-istat. Allura n-nisa jgħidu Marellina ma rridx niġi qisni bodybuilder li naraw fuq it-television jikkompetu pereżempju hekk. Nidrom serraħ rasek illi mara għandha madwar 10% tat-testosteron jgħidulu tal-irġiel. Issa t-testosteron hija huwa dak il-hormon li nsibuh l-iktar fl-irġiel kif qed ngħidu illi jaffettwa anka il-muskulatura tiegħek kemm se tikber. Mara għandha 10% biss tal-ammont li għandu raġel. Ġifieri din il-biża' illi jekk jiena ħa nagħmel il-weights kif jagħmlu weights l-irġiel ħansir isni raġel fil-verità mhijiex vera. Ekku, ġifieri anke mara hija importanti anke fl-eżerċizzju tagħha iddaħħal il-weight. Mhux biss għax-shape li ħaġġib fejn inti permezz ta' iktar muscle tajjeb ħadd naqqas iktar il-livell tal-body fat. Però apparti minn hekk ħadd ix-shape wkoll mela l-muskulatura tieħu dik ix-shape sabiħa dik li nħobbu aħna narawha forsi anke l-baħar, dik ċertu kurvaturi, eċetera, eċetera. Però apparti minn hekk anke oltre minn hekk kif ġieli diskutejna innaqsu riskju ta' diabete, pressjoni, kolesterol u anke osteoporosis. Illum din hija kundizzjoni pjuttost komuni fl-għadam illi riċerkaturi bl-iktar mod ċar illi it-training, speċjalment meta jkun bl-użu tal-weights, ibed